Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li ma tkunx ġusta li l-emendi proposti jingħaddu li huma kontra l-ħajja. Dan għaliex dawn l-emendi se joffru lil pajjiżna sistema aħjar minn dik li kienet ġiet approvata miż-żewġ naħat tal-Kamra fl-2012. Dan hekk kif bis-sistema preżenti 12% biss tat-tentattivi huma suċċess. Illum għandna sistema illi permezz tagħha insalvaw 12 minn kull 100. Il-best practice xjentifika li tintuża madwar id-dinja kollha u issa ħanwessaw il-kunċett, il-prinċipju li diġà daħal fil-liġi ħajjippermettilna biex insalvaw mill-inqas id-doppju ta' dawk il-potenzjal, ta' dawk il-ħajjiet. Allura jien bil-fors ikolli nikkonkludi li hija liġi u hija emenda favur il-ħajjek ħadd salva d-doppju. Il-Prim Ministru għamel referenza għall-intervent tiegħu fil-Parlament lura fl-2012, meta l-Parlament kien qed jiddiskuti l-liġi tal-IVF. Saħaq li huwa tal-iskantament kif fuq in-naħa l-oħra tal-Kamra hemm persuni li kienu membri tal-Parlament dak iż-żmien li dakinhar ivvutaw favur l-ifriżar tal-embrijuni, iżda llum mhux jaqblu fuq l-istess prinċipju, tant li saħansitra qed jappellaw li jitneħħa kompletament. Madankollu Joseph Muscat saħaq li fuq kwistjonijiet li mhumiex ta' prinċipju jew punti mediċi bħall-ixu tal-anonimità fir-rigward ta' donazzjonijiet tal-bajda jew l-isperma, il-Gvern dejjem jibqa' miftuħ għad-diskussjoni biex tinstab soluzzjoni u pajjiżna jkollu liġi ideali. Hija kwistjoni ta' prinċipju. U laqas hija kwistjoni medika li aħna noqogħdu imbabsu mal-best practice, hija kwistjoni ta' kif tista' tiġi formulata l-liġi. Dik hija kwistjoni relattiva. L-argumentazzjoni, uħut mill-argumentazzjoni li smajt l-ewwel wieħed ikkonvinċewni. U m'hemm xi ħażin li tkun hekk aħna npoġġu bil-qiegħda u naslu għal soluzzjoni. Jekk nistgħu naslu għal soluzzjoni wiesa ma dak ma qed jopponi dan il-punt, naslu għal soluzzjoni. Jien ma nistax nasal għal soluzzjoni ma' min l-unika ħaġa li jrid huwa li din il-liġi ma tiġix fis-seħħ. Il-Prim Ministru kompla jtenni li anke fuq il-punt delikatissimu tas-surrogazzjoni altruistika mhux se jkun hemm maġla u se ssir id-diskussjoni meħtieġa. Madankollu mhux se jkun aċċettat li ma tinstemax it-talba ta' min l-unika tama li għandu li jkollu l-ulied hija billi mar oħra b'mod altruistiku ġorlu l-uliedu f'ġufa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel referenza wkoll għall-aġir kundannabbli tad-deputati tal-Oppożizzjoni Marlin u Godfrey Farrugia li waqt is-sessjoni plenarja tat-tnejn li għadda u rew intolleranza sħiħa għal fehma differenti minn tagħhom waqt li kienet qed titkellem is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli. Il-Prim Ministru qal kif huwa inkwetanti kif din mhux l-ewwel darba li saret fil-politika Maltija u għalhekk dan ma jistax ma jirriflettix fuq kif inhi l-perċezzjoni żbaljata tan-nisa fil-politika. Madankollu dan il-kliem Marlin u Godfrey Farrugia ma rridux jisimgħuh għax daħlu biss wara li kien għadu kif temm jikkundanna dan l-aġir deplorevoli.